Il-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet li l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia biss għandu jingħata kopja tal-inkjesta Egrant. Iżda qablet mal-Avukat Ġenerali li r-rapport tal-inkjesta m'għandux jiġi ppubblikat fl-intier tiegħu. Id-deċiżjoni ngħatat it-tnejn filgħodu mill-Prim imħallef Joseph Azzopardi u l-imħallfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul f'kawża li l-Kap Nazzjonalista fetaħ kontra l-Avukat Ġenerali. F'sentenza ta' 45 paġna l-imħallfin emendaw id-deċiżjoni tal-Prim tal-Qorti Ċivili li kienet ċaħdet it-talba ta' Delia li min-naħa tiegħu appella mid-deċiżjoni. Il-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet li l-Avukat Ġenerali għaddi kopja tal-inkjesta biss lil Delia biex jagħmel użu korrett minnha kif diġà għamel il-Prim Ministru bħala l-persuna li talab min jeddu din l-inkjesta. Fi stqarrija l-Gvern qal li minkejja l-konsiderazzjonijiet legali l-Prim Ministru Joseph Muscat talab li l-inkjesta tiġi ppubblikata fl-intier tagħha bis-salvagwardji meħtieġa. Fakkar li l-Avukat Ġenerali kien tal-parir li r-rapport sieħ m'għandux jiġi ppubblikat bil-għan li ma jkunux ippreġudikati l-investigazzjonijiet li għaddejjin fuq il-fatti li stabbilixxa l-Maġistrat. Il-Prim Ministru talab lill-Kummissarju tal-Liġijiet l-imħallef Emeritu Antonio Mizzi biex jistudja s-sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali u jissuġġerixxi mod kif dan ir-rapport jista' jiġi wkoll ippubblikat mingħajr ma jinħolqu preġudizzji fl-investigazzjonijiet u fejn jidħlu dettalji privati ta' persuni li m'għandhomx jaqsmu mal-każ. Il-konklużjonijiet tal-istess inkjesta maġisterjali kienu ġew ppubblikati fit-22 ta' Lulju 2018 u rew kif l-allegazzjoni li l-kumpanija Egrant hija proprjetà tal-familja Muscat kienet GIDBA fabbrikata b'dokumenti FOLOZ. Intant fi stqarrija l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qal li għall-ħabta tas-sagħtjen u nofs għadda kopja tal-inkjesta lill-Kap tal-Oppożizzjoni wara li saru ġew iċċertifikati l-kopji tad-dokument. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.